Il-Gvern Malti beda jiddiskuti ma' gvernijiet oħrajn Ewropej dwar l-introduzzjoni tar-right to disconnect favur il-ħaddiema f'pajjiżna. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDLU fil-Parlament waqt li komplew jiġu diskussi l-estimi tal-baġġet tas-sena d-dieħla l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u spjega kif tned id-diskussjoni nazzjonali dwar ir-right to disconnect bil-pass jmiss se tkun konsultazzjoni pubblika. Dr. Ellul qal kif qabel kollox se tkun qed issir diskussjoni m'pajjiżi oħrajn Ewropej li diġà għandhom din il-miżura fis-seħħ u bekk nimxu fuq l-istess passi jew simili. U allura nista' nħabbar, Sur President, li ser inkunu qed immorru għal konsultazzjoni pubblika dwar ir-right to disconnect u bħalissa qed nikkorrispondu b'mod uffiċjali ma' żewġ pajjiżi partikolari li diġà implementaw din il-miżura biex naraw li ma' mudell l-aktar li jkun jagħmel sens għal pajjiżna. Sa dan it-tant il-Segretarju Parlamentari għal-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru wkoll ħabbret kif il-ġimgħa d-dieħla se jitnieda programm sħiħ ta' attivitajiet fil-kampanja annwali tas-16 jum ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika, spjegat kif bis-saħħa tal-baġġit se titnieda inizjattiva biex jiġu provdut kemm lil min verament għandu bżonn waqt li jkun għaddej mill-pjaga tal-vjolenza domestika. Ser inniedu inizjattiva ġdida biex niprovdu kemm lil min verament għandu bżonn waqt li jkun għaddej mill-pjaga tal-vjolenza domestika. Din l-inizjattiva l-Gvern ser jagħti sostenn lil vittmi tal-vjolenza domestika illi ikollhom bżonn akkomodazzjoni alternattiva waqt li jkunu għaddejjin bil-proċeduri tas-separazzjoni. Din il-miżura hija maħsuba sabiex verament tgħin lil dawk il-vittmi illi jridu joħorġu minn ċirku vizzjuż li jkun hemm f'relazzjoni abbużiva u li dawn il-persuni sfortunatament jinqabdu fiha għaliex ma jkollhomx il-mezzi biex isibu akkomodazzjoni alternattiva. Spjegat kif din il-miżuri maħsuba biex tgħin il-vittmi ta' vjolenza domestika joħorġu miċ-ċirku vizzjuż li jkun hemm f'relazzjoni abbużiva li jinqabdu fiha. Buttigieg saħqet kif sentejn ilu tneddiet it-tielet strateġija nazzjonali kontra l-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza u sissa twettqu madwar 30% tal-miżuri li hemm fil-pjantazzjoni tagħha.